L-Awtorità tal-Ippjanar approvat il-proġett ta' estensjoni u l-modernizzar tal-Iskola Primarja tal-Mellieħa li hija parti mill-Kulleġġ Marija Reġina. Dan se jsir b'investiment ta' 17 miljun u 700,000 euro li huwa investiment ieħor fl-infrastruttura edukattiva li minnu se jibbenefikaw dirett l-istudenti tal-lokal u anke l-edukaturi. Dan il-proġett għandu lan li jkabbar l-iskola f'din il-lokalità li kull ma jmur dejjem qed tikber, kif ukoll biex l-iskola tkun immodernizzata bi spazji edukattivi moderni aċċessibbli u komda kemm għall-istudenti kif ukoll għall-edukaturi. Permezz ta' dan l-iżvilupp, din l-iskola se tkun qed takkomoda madwar 700 tifel u tifla. Dan il-proġett jinkludi estensjoni tal-iskola fin-nofsinhar tal-kumpless, parkeġġ taħt l-art u estensjoni ta' 3 solari fuq l-art li tinkludi binja irtirata. Il-livell tal-ewwel solar se jkollu estensjoni akbar peress li se jiġi żviluppat ukoll il-beach tas-sit li hemm bħalissa. F'din il-binja l-ġdida se jinbnew 8 klassijiet ġodda tal-kindergarten u 26 klassi ġdida għal-livell primarju. Din il-binja se jkollha wkoll faċilitajiet għall-edukaturi u għall-ħaddiema, kamra għall-ewwel għajnuna, guidance room, librerija, gym u sala. Minn dan il-proġett se tgawdi il-komunità mellieħija hekk kif il-ġim u s-sala se jintużaw ukoll wara l-ħin tal-iskola. F'din il-binja se jinħoloq ukoll spazju għal ċentru għal ħarsien ta' tfal li se jkun jista' jieħu madwar 40 tifel u tifla. Kien importanti ferm is-sem tas-sovrintendenza tal-wirt kulturali għaliex minn barra il-konsultazzjonijiet matul il-proċess ta' applikazzjoni tnatfu żoni speċifiċi tas-sit mill-ħamrija eżistenti fil-preżenza tagħhom. Dan sar biex isir studju arkeoloġiku minħabba li s-sit fih shelters taħt l-art. Wan jiskellem mal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li qal kif dan il-proġett huwa wieħed minn numru ta' proġetti infrastrutturali li huma mxerda madwar il-pajjiż għaliex hija waħda mill-prijoritajiet tal-Gvern l-edukazzjoni titjieb. Huwa pass ieħor importanti f'dik li hija l-viżjoni tagħna bħala Gvern li nibqgħu nagħtu skejjel tal-ogħla kwalità fil-bliet u l-irħula Maltin. U għawċin kollu allura l-fatt li tara li ħarġu finalment il-permessi min-naħa tal-Awtorità tal-Ippjanar sabiex ikollna skola ġdida li ħaduħu post skola li bliet fl-1948. Skola ġdida li ħad tkun qed tintuża minn mijiet ta' studenti mellieħin, skola ġdida li ħajkollu numru ta' faċilitajiet, ħajkollha l-ġim, ħajkollha faċilitajiet sportiva, ħajkollha anke underground parking ta' żewġ solari, allura tista' tibbenefika minnu anke l-komunità mellieħija. Dan il-proġett kien parti wkoll mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Din hija l-viżjoni tagħna, viżjoni li tħares li jkollok skejjel li jagħtu l-aqwa livell ta' edukazzjoni iżda fuq kollox l-aqwa livell li permezz tiegħu it-tfal tagħna jilħqu l-iżvilupp sieħ tagħhom, allura jkollok numru ta' inċentivi oħra li attiraw anke settur volontarjat fl-istess skejjel, settur volontarjat li jista' jgħin mhux ftit f'dak li huwa l-iżvilupp sieħ tal-persuni allura tat-tfal tagħna.